Il-kumpanija Nexia BT ingħatat liċenzja ġdida biex tagħmel awditjar ta' sistemi tal-IT. Dan minkejja li sal-lum l-isem ta' Nexia BT għadu mċappas bl-iskandlu tal-Panama Papers li ma skandlu mhux talli għadu ma ġiex solvut talli wassal għal waqgħa tal-gvern immexxi minn Joseph Muscat. Kien il-ġurnal Times of Malta illi żvela l-aħbar ta' din il-liċenzja li ħadet Nexia BT Technology. Bil-liċenzja li nataw, Nexia se jibdew jivverifikaw is-sistemi interni tal-IT u l-protokolli ta' entitajiet ta' riskju għoli, inkluż fejn tidħol il-cryptocurrency. Il-kumpanija ġiet iċċertifikata li tissodisfa dawn l-istandards mill-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali minkejja evidenza dokumentata dwar nuqqasijiet u prattiċi ħżiena fi żmien il-Gvern ta' Muscat. Nexia BT hija l-kumpanija li faċilitat il-ftuħ tal-kumpaniji sigriti fil-Panama ta' Konrad Mizzi u Keith Kembri. Kumpaniji li nkixfu bil-Panama Papers wara l-investigazzjonijiet tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Is-sieħab maniġerjali ta' Nexia BT Karl Cini kellu jirriżenja minn direttur is-sena li għaddiet. Dan minħabba li l-inkjesta Igrant kienet sabet illi Cini ħoloq id-dokumenti biex jipprova juri li l-kumpanija Igrant kienet proprjetà tas-sieħab maniġerjali ta' Nexia BT Brian Tonna. Tonna nnifsu kien is-suġġett ta' inkjesta maġisterjali dwar tranzazzjonijiet ta' 100,000 euro li għaddew bejnu u bejn l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Kembri, aktar riżultat ta' tixħim relatat mal-iskema tal-beħ tal-passaporti.